sterft u flard bil ik, ma naduraw. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u naqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Illum qegħdin intemmu dan iż-żmien tal-miliet, għadna niċċelebraw il-Magħmurija tal-Mulej. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal Ruħ Pawla u Karmenu Kurmi. Iben Alla li twilit minn xebba u sirtħuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li taftader in-natura dajfa tagħna l-bnedmejn Kristu ħniena. Iben il-bir tal-Missier li jissalva l-ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti għamilta ħolqien ġdejd permezz ta' ibnek il-waħdieni. Għatina l-grazzja li naslu għall-glorja tiegħu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmejn. Ibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu, Eżis, dini il-fiduċja sħiħa li għandna fil-ben Alla li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu u jismana. U la darba nafu li hu jismana f'dak li nitolbu, mela nafu wkoll li kull ma tlabnieh jinsab diġà għandna. Jekk wieħed jara li l-ħuħ jaqa' f'xi dnub li ma jwassalx għal mewt, wieħed għandu jitlob u Alla jagħtih il-ħajja. Dan qiegħed ngħidu għal min jagħmel dnub li ma jwassalx għal mewt. Għax hemm dnubiet li jwasslu għal mewt, imma jien mhux għal dawn qiegħed ngħid li wieħed għandu jitlob. Kull inġustizzja hija dnub, imma mhux kull dnub iwassal għal mewt. Aħna nafu li kull min hu imwieled minn Alla ma jidnibx, imma li mnissel minn Alla iħarsu mid-dnub u l-ħażin ma jmissux bideh. Nafu li aħna ġejjin minn Alla u li d-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Imma nafu wkoll li l-iben Alla ġie u tagħna d-din biex narfu il-Alla l-veru. U aħna li nsabu f'Alla l-veru, f'Ibnu Ġesu Kristu, dan huwa Alla l-veru u l-ħajja ta' dejjem. Uliedi, ħarsu rwieħkom mill-idoli. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġema ta' ħbibu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħallik tiegħu u jitennew u l-Sion bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-dak tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom, dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu. Inkumu bil-wieqfa. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u del il-mewt idda dawl għalihom. Alleluja, alleluja,
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mad-dixxipli tiegħu fl-għar tal-Ludija u baqa' hemm magħhom jgħammed. Ġwanni wkoll kien qiegħed jgħammed f'Għajnun qrib Salim għax dik in-naħa kien hemm ħafna ilma u n-nies kienet tiġi biex titgħammed. Sa issa l-Ġwanni kienu għadhom ma tefgħux fil-ħabs. Ġara mela li d-dixxipli ta' Ġwanni tlewmu ma' wieħed ludi fuq ir-rit tal-purifikazzjoni. U ġewwa Ġwanni jgħidulu, Rabbi, kien hemm raġel miegħek in-naħa l-oħra tal-Ġordan, dak li inti xedt għalih. Is-sara u qiegħed jgħammed u kulħadd sejjer għandu. Ġwanni weġibhom, ħadd ma jista' jirċievi xi ħaġa jekk ma tingħatalux mis-sema. Intom stess tistgħu tiġdu li jien għedtilkom li jien m'iniex il-Messija, imma biss li jien kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-għarusa huwa l-għarus, imma l-ħabib tal-għarus li jkun ħdejh u jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen il-għarus. U dan hu l-ferħ li bih qalb imtliet jeħtieġ ikberu u niċkien jien. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Nhar il-ħadd li għadda ċċelebrajna l-Epifanija tal-mulej, iż-żjara tal-Maġi u l-adorazzjoni tagħhom lil Ġesu. Jekk Alla jrid mill-lejla nċċelebraw il-Magħmudija tal-mulej. U din il-ġimgħa kienet taħbej il-ħajja moħbija ta' Ġesu, dawn it-30 sena moħbijejn ta' Ġesu, it-tfulija ta' Ġesu. Li mill-Vanġeli ma nafux hemm fuqhom. Tajjeb, huma Ġesu baqa' jikber fil-għarf, fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmejn. 30 sena moħbijejn mill-ħajja ta' Ġesu. Ara. Il-qari tal-lewm qisu jippreparana għal din il-qabża. L-ewwel lezzjoni li smajna hija l-konklużjoni tal-ewwel lettra ta' San Ġwan. U qed jitkellem fuq il-komunjoni li aħna għandna ma' Alla. Aħna u li Alla dak li nitolbu Alla jagħtihulna permezz ta' Kristu Ibnu. Isemmi wkoll id-dnub, jgħid ħaġa stramba. Aħna nafu li kull min hu mwieled minn Alla ma jidniebx. Imma li mnissel minn Alla iħallsu mid-dnub. X'qed jgħid hawnhekk Ġesu li n-nisrani ma jagħmilx dnubiet? Le mhux qed jgħid hekk, anzi aktar il quddiem qalilna li min jgħid li m'għandux dnub huwa giddieb qalilna San Ġwan fl-istess ittra. Min jgħid li m'għandux dnub huwa giddieb. Mela kif issa qed jgħid min hu mwieled minn Alla ma jidniebx. Hawnhekk tiġi l-kwistjoni ta' x'inhu d-dnub. Għal San Ġwan id-dnub huwa l-firda minn Alla. L-aljenazzjoni tal-ħajja. In-nuqqas ta' ħsieb ta' Alla, qisu Alla ma jidħolx fil-ħajja tiegħi, fil-ġurnata tiegħi, fil-ħsieb tiegħi, fil-deċiżjonijiet tiegħi. Dan huwa d-dnub għal San Ġwan. Ara, le aħna u li Alla, aħna dgħajfejn, imbagħad għalhekk fl-aħħar jispiċċa. Uliedi ħallsu rwieħkom mill-idoli. Fl-Antik Testament il-profeti tambru ħafna kontra l-adorazzjoni tal-idoli. Hija tentazzjoni korrenti dejjem għal bniedem li minflok Alla ipoġġi idolu. Tista' tkun saħħtu, tista' tkun ix-xogħol, tista' tkun il-flus, tista' tkun il-familja, tista' tkun elf ħaġa oħra. Hija tentazzjoni kbira għal kull bniedem ta' kull żmien li minflok Alla ipoġġi idolu aktar rejb, aktar aċċessibbli, tagħmlu kif trid int. Il-profeti ħabbru ħafna, tambru ħafna kontra l-idoli. L-idoli huma tal-ġebel, jew tal-injam, jew tal-ħadejt. Alla huwa ħaj. Differenza kbira.
L-idoli ma jisimawx imma Alla jisma. L-idoli ma jarawx għandhom l-għajnejn ma jarawx imma Alla jara. Differenza kbira bejn Alla u l-idoli. Alla huwa ħaj, iħobb il-ħajja. L-idoli huma mejta, jgħidu l-profeti. Ħa nitkellmu fuq il-Vanġelu tal-lum. Anki dan il-Vanġelu huwa it-transition bejn il-Ministeru ta' Ġwanni u dak ta' Ġesu. Ara, Ġesu mar jammet għallinna San Ġwan u Ġwanni kien jammet ftit il-fuq. U id-disċipli ta' Ġwanni tlewmu forsi ma' d-disċipli ta' Ġesu fuq il-Mahmudija. U dawn imorru għan Ġwanni u jgħidulu isma' dan x'taħwitu. Ara, dak qed jieħu n-nies aktar minnek issa. U Ġwanni jgħid xi ħaġa interessanti ħafna. Jgħid dawk qegħdin imorru għax qed jibgħathom il-missier. Il-missier qed jibgħat in-nies għand Ġesu. Ara. Kultant aħna ngħidu għax kapaċi. Le, il-missier qiegħed jibgħathom għand Ġesu. U jgħid xi ħaġa oħra, jgħid jien il-ħabib tal-għarus. Din il-kelma hija sabiħa ħafna, ma tantx nirriflettu fuqha. Il-ħabib tal-għarus kien jieħu ħsieb jipprepara lill-għarusa għall-għarus. Natfilha, il-libisa, ara, jipprepara għat-tieġ biex imbagħad jieħodha lill-għarus. U San Ġwan qed jgħid jien il-ħabib tal-għarus, jien għamilt il-parti tiegħi biex innaddaf il-poplu l-għdej minn bietu biex ikun ippreparat għall-għarus għal Ġesu. Dan ix-xogħol ta' Ġwanni. Il-profeti wkoll kienu il-ħbieb tal-għarus. Ir-rabbini fl-Antejk kienu jgħidu li Alla wkoll kien il-ħabib tal-għarus meta ipprepara lil-leva biex imbagħad ippreżenta lill-Adam kemm sabiħa din. Ara, il-ħabib tal-għarus. U l-aħħar ħaġa, San Ġwan jgħidin, ara din hija il-bidla issa mill-Ministeru ta' Ġwanni għall-Ministeru ta' Ġesu. Jaħtieġ jikberu u niċkien jien. Meno io più Dio jgħidu Taljani. Meno io più Dio. Jaħtieġ niċkien jien. L-istudjużi jgħidu li l-popolarità ta' Ġwanni kienet ħafna u ħafna ikbar minn ta' Ġesu. Tajjeb, Ġwanni kien ikkonsidrat bħala profeta, tajjeb, n-nies kollha kienu jmorru fejnu biex jitamdu fil-Ġordan, kien il-vuċi tal-Alla, Ġwanni l-Battista. Allura hawnhekk għandna il-Ġwanni jrid jiċkien u jikber Ġesu. Hemm bżonn niċkien jien biex jikber ħadd ieħor, biex jikber Ġesu. Kemm hi kelma sabiħa li tottalina l-koll bħala homework. Ħuti jeżist li benta Alla ġi fid-dinja biex jenna narfu kemm Alla jħobbna. Ejjew irrodulu ħajr fil-waqt li nitolbuh bil-fiduċja u ngħidulu tkun imbierek mulej, tkun imbierek mulej. Għall-predikaturi u l-katekisti biex fil-waqt li jxandru l-kelma jiftakru li ma għandhomx ikunu ta' tfixkejla għal Kristu li jitkellem nitolbu. Għall-umanità li b'tant modi għadha skjava tal-qawwa tax-xitan biex tirbaħ il-ħażen bil-qawwa divina ta' Kristu, Alla u bniedem nitolbu. Għal koppji li qegħdin iħejju ruħhom għal żwieġ nisrani biex fuq kollox ifittxu l-imħabba u l-ferħ li jiġu mill-għaqda tagħhom ma' Kristu nitolbu. Għal komunitajiet tagħna biex fihom jilqgħu, iwieżnu u jikkoreġu bl-imħabba u r-rispett lill-aħwa li għalkemm jemmnu fi Kristu
jaqgħu ta' spiss fid-dnub nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nkunu aħna wkoll il-ħbieb tal-għarus, dawk li jippreparaw lill-poplu talla, lil dawk ta' madwarna għall-laqgħa ma' Ġesu nitolbu ismana. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fik nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għall-morda, għall-anzjani, għal dawk li jħossuhom weħidhom, għal dawk li għaddejn minn momenti ta' diffikultà, ta' relazzjonijiet diffiċli biex ma jaqtgħux qalbhom imma jikbru dejjem fik nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru dan is-santwarju ħażejs tal-Madonna ta' Pino jitolbu l-interċessjoni tagħha għad-diffikultajiet u l-mar tagħhom nitolbu. Nitolbuk fl-aħħar nett tal-paċi fid-dinja, kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek mulej dawwa lill-mexxejja kollha tal-pajjiżej biex jarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Missier li tista' kollox imlina bil-ferħ tad-dera ta' ibnek Ġesu biex nitennew meta nisimgħu leħnu u nemmnu fih li miegħek jgħix fi jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajt l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej jum li wniedmu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixtaq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misterji qaddisa. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax indawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, inti fejjaqna bis-sebħ ġdejt tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Pawla u Karmen u Kulmi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-bejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-kol nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tgħid lid-dinja dan il-ġisem bid-demm qaddis tiegħek, eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żomm lejn il-kmandamenti tiegħek.
ħallini qatt niferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-dubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares. Ġesu ġejt fostna biex turina il-wiċċ sabiħ tal-missier. Ġejt fostna biex turina li Alla għadu ma qatax qalbu minna. Ġejt fostna minn Marija Verġni u tridna niġu għandek permezz tagħha. Ġejt fostna biex terfana mill-miżerja tagħna u tatina l-ħelsien. Ġejt fostna bniedem biex tfejjaq l-umanità marida tagħna u tħallata mad-divinità. Ġejt fostna u sa minn twelidek bdejt il-mixja lejn salibek. Ġejt fostna biex tfakkarna li aħna wlied maħbuba t'Alla u tagħmilna werrieta tas-sema.
nitolbu. Mulej titmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tieba tiegħek jaqaf magħna issa għaldej għalli ġej biex nitfaġġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem. Bi Kristus jedna ħanejdu dak tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwalju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.